Se tkun okkażjoni speċjali għal Bażilika tal-Madonna tal-Karmnu fil-Belt Valletta kif fit-tmiem il-ġimgħa se tindaq mużika unika li nstabet dal-aħħar fl-arkivi tal-istess Knisja. Il-mużika se tindaq fl-okkażjoni tal-Festa ta' San Giuseppe li ssir bil-parteċipazzjoni tal-Arċikonfraternità Giuseppina. Nitnews tkellem ma' Joe Cioffi, rettur tal-Arċikonfraternità li spjeganna aktar dwar il-funzjoni tal-ħadd li ġej u din il-mużika partikolari li se tindaq. Maestro di kappella tal-Bażilika tagħna, Maestro Abraham D'Amato, għamel riċerka kbira fl-arkivju mużikali li hawn f'dan il-kunvent u sab teżori kbar ta' mużika li ħallew il-familja Nani. Partikolarment ukoll instabet dina l-antifona sabiħa Josef Fili David illi inkitbet apposta l-festa ta' San Giuseppe. Li ħatindaq naturalment fl-aħħar tal-qoddisa u anke kif tidħol il-proċessjoni. Però il-qoddisa kollha, il-mużika kollha tal-qoddisa ħatkun tal-familja Nani. Il-ħadd filgħodu għax għaliex hawnhekk il-festa nagħmlu għal-ħadd filgħodu, fid-9 ta' filgħodu jkun hawn il-qoddisa solenni mmexxija mill-provinċjal u jikkonċelebraw il-kappellani u l-arċiprieti u r-retturi tal-knejjes tal-belt miegħu. Naturalment tieħu sehem ukoll b'mod importanti l-fratellanza ta' San Giuseppe ta' hawnhekk. Wara l-quddiesa eżatt tibda ħerġa l-proċessjoni tkun ħabta tal-11. Fil-Bażilika, parti l-artale dedikat il San Giuseppe u l-vara tal-istess qaddis, hemm ukoll kappella tal-Arċikonfraternità dedikata l-qaddis patrun tal-Knisja Universali. Joe Cioffi kellimna wkoll dwar il-kult ta' San Giuseppe fil-kapitali u minn fejn nibdet id-devozzjoni. Ma twaqqif tal-fratellanza, ġifri qed ngħidu fl-1632, mal-ewwel fratellanza bdiet tagħmel il-festa ta' San Giuseppe. Ma mhux il-festa biss, kienet tuħsib li tkabbar id-devozzjoni ta' San Giuseppe. Hawnhekk huwa s-santwarju tal-Madonna tal-Karmnu. Ma tistax tħobb il-Madonna u ma tħobbx il-San Giuseppe. Tul is-snin kienu bosta l-papiet illi bil-kitbiet tagħhom mexxew il-quddiem il-kult Giuseppin. Fl-1621 il-Papa Girgor 15 kien għamel il-festa ta' San Giuseppe fit-19 ta' Marzu bl-obbligu tal-quddies u fl-1870 San Giuseppe kien dikjarat bħala patrun universali tal-Knisja Kattolika. Il-ħadd diversi parroċċi u knejjes jiċċelebraw il-festa ta' San Giuseppe kemm f'Malta u kif ukoll f'Għawdex partikolarment fir-Rabat Malta fejn tiġi ċċelebrata waħda mill-aktar festi popolari fil-perjodu tax-xitwa.